Bħala ġenituri kustodi tafu li tħejjija t-tfal tiegħek lura għall-iskola tiswa ħafna flus u tpoġġi pis finanzjarju fuq ħafna minnkom. Kif tista' tnaqqas dan il-pis finanzjarju? Mod wieħed biex isir dan huwa li jerġgħu jintużaw l-oġġetti tal-iskola tas-sena l-oħra. Int qed terġa' tuża l-oġġetti tal-iskola tas-sena l-oħra? Hawnhekk hawn xi suġġerimenti li tista' ssegwi. Kif tista' tiffranka fuq l-stationery? Staqsijek pitazzi għas-snin li għaddew, ġeneralment nofshom memlija, jistgħu jerġgħu jintużaw. Tista' tiċċara mal-iskola permezz ta' email, se tieħu biss minuta jew tnejn. Uża mill-ġdid il-kotba, folders, files u stationery tas-sena l-oħra. Iddedika sija jew tnejn u ħejji lista tal-oġġetti kollha tal-iskola li diġà għandek u li jistgħu jerġgħu jintużaw is-sena skolastika li jmiss. Biex tagħmel lista ta' oġġetti li tista' terġa' tuża, tista' tieħu ħafna ħin. Tagħtix każ. Poġġi stationery li tista' terġa' tintuża f'kabinett magħżul. Il-bagalja tas-sena l-oħra tista' tintuża għal sena oħra. Ipprepara lista dettaljata tal-stationery meħtieġa biex tinxtara. Tmurx għal oġġetti bl-isem tad-ditta jew oġġetti tal-iskola tal-aħħar moda. Stil u diżinn jiswew il-flus. Oġġetti jistgħu jintilfu u eventwalment jintremgħu wara l-użu tagħhom jintemm. Żid stickers jekk hemm bżonn biex l-stationery sempliċi tkun iktar attrajenti. Uża pitazz antik li ma jistax jerġa' jintuża fl-iskola bħala scrap paper. Iċċekkja jekk ikunx hemm bejgħ tax-xiri u stokk għal sena ta' wara. Ftakar sabiex toqgħod attent għal meta jsir bejgħ organizzat matul is-sena skolastika. It-tikettar tal-stationery huwa essenzjali. Matul is-sajf, poġġi l-isem tat-tifel jew tifla tiegħek fuq kull tip ta' stationery. Dan ifisser jekk oġġett jintilef, hemm ċans kbir jintbagħat lura. Kif tista' tiffranka fuq l-uniformijiet? Qabel ma tixtri uniformi ġdida, iċċekkja dak li diġà għandek jekk tistax terġa' tużhom matul is-sena skolastika l-ġdida. Jekk jinżammu f'kondizzjoni tajba, dawn jistgħu jerġgħu jintużaw. Ħafna drabi jingħataw lill-aħwa jew lill-ħbieb iżgħar. Toqgħodx lura milli titkellem ma' ġurnituri oħra. Ixtri l-essenzjali. Ixtri l-uniformijiet ta' daqs wieħed ikbar jew tnejn. Inti dejjem tista' tnaqqas il-qatt, qabad il-qatat tal-qazziet u għamel alterations meta jkun hemm bżonn. Immarka uniformijiet b'marka permanenti. Qatt smajt dwar jumpers jew ġgiget imqiegħda ħażin wara ftit ġimgħat biss? Hija frustranti għal kull ġenitur u tieħu ħafna ħin għall-għalliema kollha. Dan it-tikettar tal-uniformi għalhekk, anki jekk jagħmlu l-inizjali, iċ-ċans li jerġgħu jintilfu jew jitpoġġew bħala oġġetti mitlufin mhumiex għoljin. Pariri dwar ix-xiri. Ibda x-xiri kmieni biex tevita t-traffiku u l-kwijiet. Għaqqad ix-xiri għall-iskola ma' qadi ieħor. Jekk qed tixtri provvisti tal-iskola online, oqgħod attent iffoka fuq il-bżonnijiet biss. Tħallix il-lista tax-xiri sal-aħħar minuta, b'hekk tkun tista' tiċċekkja ħafna ħwienet u tqabbel il-prezzijiet tagħhom sabiex tikseb l-aħjar prezz. Fassal lista u żomm magħha. Ixtri bl-ingrossa jekk il-provvisti jistgħu jinqasmu bejn tfal tal-familja jew ma' ġar jew ħbieb. Iċċekkja għal fornaturi ta' uniformijiet tal-iskola jew stationery u mhux bejja bl-imnut. Dur il-ħwienet waqt is-sales. Hu vantaġġ mill-offerti iżda għal darb'oħra żomm mal-lista tal-bżonnijiet. Ixtri biss dawk l-oġġetti li għandek neqsin. Tużax il-krat tal-kreditu għax tippermettilek tixtri affarijiet fuq l-impuls tal-mument u sensazzjoni differenti milli tixtri bil-flus kontanti tiegħek. Iċċedix għat-talbiet ta' wliedek. Żomm ma' dak li hu meħtieġ jew mitlub mill-iskola. Spjega lil wliedek li l-importanza ta' Bagitjar tal-familja u l-għażliet għaqlin tħallasom u b'hekk tiffranka aktar flus li jkunu jistgħu jintużaw għal benefiċċji futuri. Għamel ix-xiri ta' rigali għall-apprezzament tal-għalliema jew staff matul is-sales. Uża il-ġemma calculator Lura għall-iskola biex tgħinek tippjana u tibbaża l-budget tiegħek għas-sena skolastika li ġejja.